L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA intervjenit biex madwar 800 metru ta' promenad f'San Pawl il-Baħar ingħata dera ġdida. Dan il-promenad kien sar xogħol fuqu fis-sena 2010. Iżda minħabba elementi naturali bħal riħ u raxx tal-ilma tal-baħar spiċċa f'kundizzjoni xejn tajba. Gavin Gulija, chairman tal-MTA, sostna li dan huwa wieħed minn att ta' proġetti tal-MTA maħsuba biex id-dera tal-postijiet turistiċi ta' pajjiżna u fuq kollox l-esperjenza tat-turist f'Malta tkun tassew waħda pożittiva. L-awtorità hija wkoll katalista tal-prodott li aħna nofru lit-turisti. Inutili jiġu t-turisti ġewwa pajjiżna jekk m'għandhomx prodotti li jistgħu jgawduh waqt li jkunu qegħdin iżuru l-Gżejjer Maltin u naturalment il-prodott jgħin sabiex it-turist jieħu esperjenza holistika ta' pajjiżna u sabiex jiġġenera aktar turiżmu. Dan il-proġett għen ukoll biex titjib l-aċċessibilità f'dan il-post fil-waqt li tul il-promenad wieħed isib numru ta' bankijiet. U mhumiex biss il-postijiet li jħarsu fuq il-bajjiet li għandhom ikunu iktar aċċessibbli, iżda anke l-bajjiet infushom. Dan wassal biex b'azzjoni konġunta tul il-jum tas-Sibt bejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Awtorità Maltija dwar l-artijiet twettqet azzjoni ta' infurzar biex tneħħu oġġetti bħal umbrellel u deckchairs li kienu qegħdin jintramaw fil-bajja ta' Fraben ġewwa l-Qawra mingħajr permess. Għaliex il-messaġġ qed jasal ma' operaturi oħrajn ġo bajjiet oħrajn ġewwa Malta fejn qegħdin kelmuhom bil-kelma it-tajba qed jaraw x'qegħdin nagħmlu li qegħdin naslu u ma stess qegħdin bil-kelma tajba jirtiraw għal ġol encroachment tagħhom bħalma ġera ġewwa Blue Lagoon kif ukoll ġewwa l-bajja tagħhom qoddu ir-Rummien ġewwa Għawdex. L-awtorità mhux se tittollera abbużi ta' dan it-tip u l-infurzar mistenni jkompli fil-jiem li ġejjin.